Il-membru parlamentari Laburista Rosien Kutajar instabet ħatja ta' ksur ta' etika mill-Kummissarju tal-Standards George Hisler dwar kif irċeviet eluf ta' euro fi ħlas għal senserija minn beħ ta' proprjetà fl-Imdina. Rapporti qalu l-Kummissarju għadda rapport lill-Speaker tal-Kamra Anġelu Farrugia u meta dan isir ifisser li tkun instabet ksur ta' etika. Issa huwa mistenni li dan ir-rapport ikun diskuss fil-Kumitat Parlamentari tal-Standards fil-ħajja pubblika u minn hemm nistennew jekk dan ir-rapport u se jkun ippubblikat jew le. Il-Kumitat issa jrid li jiddeċiedi jekk ikkonfermax dak li sab Hisler u biex jiddeċiedi x'għandu jsir. Dan il-Kumitat huwa l-uniku wieħed li fih m'hemmx maġġoranza ta' deputati tal-Gvern. Rosien Kutajar kienet irċievit aktar minn 46,000 euro għas-senserija ta' palazz fl-Imdina li jiswa ma' 3 miljun euro biex dan jinbih il-Jorgen Fenek. Il-negozjanti intemmew ħessrem minn Fenek meta ġie arrestat fl-2019. Is-sidin tal-proprjetà iridu rivużjoni tal-ħlasijiet li ma semmewx fid-dekjerazzjoni tal-assi li għamlet Kutajar fil-Parlament. Oriġinarjament din l-istorja kienet ħarġet f'Diċembru li għadda meta kien ġie żvelat kif Rosien Kutajar issieħbet mal-ħabib tagħha Charles Farrugia magħruf bħala it-Tikka fejn allegatament irċevew madwar 100,000 euro bħala senserija f'dil biex tinbih proprjetà fl-Imdina b'valur ta' 3.1 miljun euro.